Kreazzjoni u l-isem ta' ħanut ġdid ta' artiġjanat immexxi minn persuni b'diżabilità fejn klijenti li jattendu servizzi ta' matul il-jum offruti minn aġenzija Support ikunu jistgħu jbigħu prodotti ta' artiġjanat magħmulin bl-idejn minnhom stess. Il-ħanut li jinsab fi Pjazza Teatru Rjal fil-Belt Valletta se jiftaħ għal pubbliku għall-ewwel darba matul attivitajiet ta' Notte Bjanka. Il-prodotti li se jkun hemm għall-bejgħ varjaw minn xogħol tal-injam u ċeramika għal tpinġijiet u oħrajn li nħadmu minn madwar 50 persuna b'diżabilità ġejjin minn 10 ċentri ta' matul il-jum differenti. Wara Notte Bjanka mistenni li l-ħanut jerġa' jkun miftuħ mit-13 ta' Novembru l-qudiem għal żmien il-Festi tal-Milied. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici enfasizza li dan l-istabbiliment mhux biss se jservi bħala impriża kummerċjali iżda wkoll irawwem l-inklusività fih dan il-komunità partikolarment għal individwi b'diżabilità. Ix-xogħol tal-idejn, il-crafts, huwa wieħed mill-isbaħ aspetti tal-wirt intanġibbli ta' pajjiżna. U kemm hu sabiħ meta tara persuni b'diżabilità li bl-għajnuna tal-Aġenzija Support joħolqu crafts sbieħ immens illi żgur li joqtu l-gosti ta' kulħadd. Il-Ministru għall-Inklusjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli iddeskriviet din l-inizjattiva bħala vetrina sabiħa tal-ħiliet tal-persuni b'diżabilità. Din hija opportunità mill-isbaħ li xturi l-arti, il-kultura imma wkoll is-sens imprenditorjali tal-persuni b'diżabilità. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna irrefera għal dan il-proġett bħala wieħed ambizzjuż iżda li joffri opportunità tanġibbli lill-klijenti tal-Aġenzija.